Seba' librerji reġjonali u 10 djar tal-anzjani ser jibbenefikaw minn żieda ta' kotba fil-kollezzjoni tagħhom bis-saħħa ta' għajnuna finanzjarja minn Aġenzija Komunità Malta li tlaħħaq mal 10,000 euro. Għal daqstant mistennija li jinxtraw kotba l-persuni bi ħtiġijiet speċjali biex b'hekk il-librerji jkunu jistgħu joffru kotba adattati kif spjegat il-kap eżekuttiv ta' Malta Libraries Cheryl Falzon. Id-donazzjoni ħadd intuża biex jinxraw kotba kemm large print ikunu bit-tipa kbira, kotba braille, kotba graphic novels, level readers, kotba audio u wkoll kotba li jkunu dyslexic friendly. Dawn il-kotba ser ikunu jistgħu jiġu mislufa fil-librerji pubbliċi tal-Birku Birkirkara ħalluqa il-Mostara ħalġdid ħal-Qormi u Rabat Malta. Apparti mixxiri ta' kotba l dawn il-librerji ser jinxtraw ukoll kotba għatfall li jgħixu f'dar San Giuseppe f'Santa Venera, flimkien ma' dawk li ser imorru għan ta' xar djar tal-anzjani madwar il-pajjiż. Din l-għajnuna qed tasal minn dħul relatat ma' ċittadinanza għal servizzi eċċezzjonali b'investiment. Il-kap eżekuttiv responsabbli minn Aġenzija Komunità Malta li qed tieħu ħsieb dan il-programm stqar kif l-Aġenzija għandha dmir li trot lura lejn il-komunità u dan huwa eżempju ħaj ta' kif qed tagħmel dan. L-Aġenzija Komunità Malta għandha obbligu statutorju li mid-dħul id-daħħar ta' investiment li persuni jagħtu biex jakkwistaw iċ-ċittadinanza b'investiment b'servizzi eċċezzjonali li tagħti support finanzjarju għal inizjattivi filantropiċi. Is-segretarju parlamentari għaċ-ċittadinanza u l-komunitajiet Alex Muscat stqar kif il-ħsieb wara xiri ta' dawn il-kotba partikolari huwa li jkomplu joħolqu komunità aktar inklusiva. L-intenzjoni hija li minnaħa nattiraw l-investiment. U qed nagħmlu dak l-investiment huwa sluħ dirett fil-komunitajiet tagħna u kulħadd fil-komunità għandu jibbenefika minn dan l-investiment, allura ħajkunu kotba aċċessibbli għal kulħadd.